42 ħanut kummerċjali biss minn total ta' 334 ħanut fuq ix-xatt tal-gżira u tas-sliema huma fiżikament aċċessibbli. Dan joħroġ minn rapport ġdid tal-Kummissjoni għad-drittijiet ta' persuni b'diżabilità. Il-Kummissjoni qalet li bejn Novembru u April li għadda, post uffiċjali tagħha wet u spezzjonijiet fuq il-post fil-ħwienet kollha li jinsabu fuq ix-xatt tal-gżira u tas-sliema. Iċ-ċifri jitkellmu waħedhom. Minn total ta' 334 ħanut kummerċjali, 292 ħanut mhumiex konformi mal-linji gwida tal-Kummissjoni. Minn dawn, 15-il ħanut joffru alternattiva, fil-waqt li fil-każ ta' 18-il ħanut ieħor kienu għaddejn xogħlijiet fil-ħin tal-ispezzjonijiet. Il-Kummissjoni qalet li 187 ħanut jeħtieġu biss l-installazzjoni ta' rampa temporanja biex isiru aċċessibbli waqt li 55 oħra jeħtieġu xogħlijiet żgħar bħal alterazzjonijiet fil-bib ewlieni. 11 oħra jirrikjedu xogħlijiet kbar bħall-installazzjoni ta' lift għal passiġġieri. Ir-rapport juri li f'pajjiżna hawn ftit aktar minn 19,000 u 200 persuna b'diżabilità irreġistrata mal-Kummissjoni, li kważi 15,000 minnhom għandhom nuqqas fiżiku. B'reazzjoni għal dan l-istħarriġ, il-Kummissarju tas-CRPD Oliver Scicluna qal li l-aċċessibilità fiżika tib ostaklu kbir f'Malta. Qal li waqt li nkiseb ħafna qatt fadal ħafna xi jsir. Qal li dawk in-negozji li jażlu li jibqgħu mhux aċċessibbli qed jitilfu sezzjoni tal-klijentela potenzjali tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.